عندنا اللي يفتحنا اخو احي ما يكتب زطراش خافنا هي رجل فيه تخص لفة تنكاي اللي هو سينيال تايم اما وصلت وياتاو احنا نهجو لكم تلسبتاتوري ناف كم عندكم سيمباتيا للماتيوس ويك عندكم شي مستقسية اشتعملوا وقت دين الانترفيس تستاو تشامبل فوق النمرو 5-2-1-0-2-0-8-0 ملا هاني كالما ينو كل سكيب شتكم ورايتك مزغو سرح مخك وانك سرحت مخي Għed nħares li għajnejk, mela. Il-lum se nitkellmu, your network determines your network. Eżatt, jina. Spiega għanna ftit it-tajjeb. Din l-istorja ġiet menaw, jina kont fuq l-ajruplan għal-Kuwait. U għed tal-program li Mista Luis x'nista' nsib jagħmel hekk jaqbel naqra mal-kelma net. Insomma, daħna fuq in-net. Issa forsi l-qudiem tiġi xi waħda fuq tiru ma s'issa fuq net. Wieħed. L-aqwa li net. U qed, alright. Qed ħanamluha bl-Ingliż. Your network determines your net worth. Bil-Malti xi tfisser u bil-Malti m'għandha nebda rima. Bil-Malti qisu jkollna nfissruha ngħidu isma' ma' min inti l-aktar li tagħmilha jiddetermina l-valur tiegħek. Flima sens. Mela ħammur mill-ewwel fis-suġġett tiegħi. Kun ħafna ma' min għandu drawiet illi meta noħorġu niklu kull darba festa. Ikel wara ikel u xorb wara xorb. Jekk jiena dejjem ma' daw il-klikka ta' nies. Ħa inrabbi drawiet bħal tagħhom. Għaliex? Għaliex? Magħhom u nibqa' nagħmel l-istess ħaġa. Dik qed tkun problema mbagħad ikbar. Għax forsi drawiet tagħhom ta' saru parti minnek illi bqajt tagħmilhom xorta. Imma tipikament fid-dinja kif nafu, il-ħafif jerbaħ. Flima sens. X'inhu l-ħfif? Illi jiena għal dawn ngħidilhom le minkejja li jiena qiegħed magħkom jiena ma nkomplix magħkom. Jew huwa ħfif għax għandu kif inhi. Min ma jieħux gost jiekol u min anka ma jieħux gost jiffanka. Għax di tajba. Inti kultant iktar ma tiekol jiktar tħossok aħx pjaċir, tħossok fri u tibqa' dejja. Il-konsegwenzi mhux dak il-ħin tbagħtihom wara. Ħruq tas-sonku tkun constipated. Il-kelma bil-Malta għandikun stetika. Stetika, prosit. U daw it-tip ta' affarijiet insomma. Daw kuba xiġri wara eżatt. Xiġri fit-tul ta' żmien però huwa l-aktar li jinkwita u jdejjaq nies. X'aħam ikbar, tajjeb, iż-żaq, il-waste, il-hips, il-patata. Allura. Però dan qed nitkellmu fuq xi ħaġa li rutina li jiena qed nagħmilha ma' klikka ta' nies li kull darba joħorġu jiffangaw, jixorbu. Pereżempju. Illi hija rutina ta' kuljum. Ekku, issa hemm rutini oħrajn, jew forsi hemm klikek oħrajn li huma komuni ħafna iktar, illi forsi jiena nagħmilha dejjem ma' nies ma jċaqalqux. Mela ma daqqatajn ma tedirx daqshekk perikoluża, daqs min jiekol u jiffanga u jixrob ħafna. Però jekk jiena dejjem inkun ma' nies illi daw ma jċaqalqux illi jekk jista' jkun jipparkja quddiem il-bib tal-ħanut jew quddiem il-bib ta' fejn imorru, jiena ma tantx niċċaqlaq, tajjeb, għax huma ma tantx iċċaqlqu laqqas, u mbagħad il-problema ħajbdew ġejjin ukoll. Għajma dari, għajma spallejja, għax ma niċċaqlaq, x'għajma jdejja, għajma kullum kien u x'aħam tielaq ukoll. Mela minkejja li ma jgħidix li huwa daqshekk ovvju, però xorta huma drawwiet vizzijiet perikolużi. Minna ħal-oħra, ma nafx tiġġilek x'Luis. Meta tkun madwar nies illi forsi għandhom affarijiet li inti tixtieq takkwista, mela jiena ngħidu pereżempju għan ivvinta ta', ma nafx. Ngħidu jiena nixtieq inkun pereżempju persuna illi nkun komda aktar fil-medja jew nitgħallem nippreżenta iktar. Mela jiena ħa nipprova nkun madwar nies bħalek, bħal Ron, u daw tibda nies. Għaliex għax. Semmiliġ diversi nis, please, għawnek, għaw kaddej fuq il-radio bħalissa. Għat attent li semmiti xaħt li kemmin flok. Għedniċċajta. Imma, iġifiri, iżegg dak li tixtieq ta' kwista, kemm importanti li tkun madwar dawn it-tip ta' nies biex inti tieħu id-drawit minn għandhom. L-influenza, għax l-eżempju jkaxkar. U taf kull qasam. Jekk jiena nistgħu ma jkunx sorry se ma naqbilx miegħek. Mela. Jista' jkun ma jkunx tajjeb illi inti qed tagħmilha ma' ċerti nies li għalkemm huma fl-ambjent tiegħek mhumiex qed tuk eżempju tajjeb. Ekku. Jiġifieri inti dejjem trid tagħżel u inti qed tispjega bla żeqt illi n-nies ta' madwarek bla ma trid. U bla ma tkun taf ħaj influenzawk. Ma trid tagħżel u toqgħod attenta ħafna, ma min tagħmel issa nistħaj meqgħet jagħna fuq it-televixin jgħid tajba di, ma lista nitlaq lir-raġel ara għax għax kemm jiekol pasti. L-tifel inkeċċieħ mid-darax dejjem bil-qiegħda, ħalli ma nkunx madwarhom kif jista' jkun. U hekk kif jista' jkun. Hemm nies illi ma nistgħux aħna naqbduhom minn rashom jitilqu l-barra. Però importanti wkoll
Il-linsibu ċriki illi fihom aħna komdu. Komdi, sorry. Flima sens, mela jekk jiena nixtieq li noqos, ħamur f'postijiet pereżempju fejn bħali ħansib nies illi jixtiequ jonqsu. Illi bħali eżempju wara training mhux imorru jiklu l-pasti imma l-mod tal-kelma preparaw xi ħaġa d-dar u ħajmorru jiklu bil-kwiet id-dar. Hemm forsi coach li qed jiggwida nix se nagħmel bħala exercise, x'se nevita bħala ikel, eċetera. U din toħ tal-kwalunkwe oġġett, għalfej pereżempju anke minn imur il-Knisja hemm ħafna qawwa fil-komunità. Għalfej hemm qassis wieħed imma xi meta nies. Għax fejn laqdem mis-saħħa. Mela inti, jekk inti komda pereżempju tippratika kwalunkwe reliġjon, jien ngħidu reliġjon tagħna, reliġjon Kattolika, tajjeb. Inti ħatmur madwar nies illi bħalek għandhom l-istess reliġjon. Irid ikollok, sorry, irid ikollok il-willpower illi inti tħaddem dak ir-reliġjon, u irid ikollok il-willpower illi inti tħaddem l-isport, tħaddem il-kontroll tad-dita u tħaddem. U minn hemm jibda kollox mix-xewqa. Mela, ħanġi pereżempju nerġa' bil-Knisja, jiena jekk kien għandi x-xewqa li nitgħallem iktar fuq ir-reliġjon, jekk kien għandi x-xewqa li nkun anke nieħu ta' nieħu ċertu valuri minn nies illi forsi qed imur f'istess komunità, jiena rrid imur iktar f'dik il-komunità biex iktar nitrawhem. L-istess ħaġa. Jekk kien rrid nitlef ix-xaħam, irrid imur iktar ta' spiss f'daw il-postijiet illi qed jgħinu nitlef ix-xaħam u hemm nies li bħali jixtiequ jitilfu ix-xaħam. Biex nagħtu eżempju bħal meta wieħed pereżempju waqaf ipejjeb u jipprova jmur f'ambjent illi ta' nies illi ma jpejpux biex ma jerġax ixhom is-sigaretti u jaqaf l-istess f'dak il-vizzju. Eżempju eċċellenti. L-eżempju l-qettaq. Ekku, ġifieri kemm hu faċli speċjalment ta' jkun vizzju bħalma huwa x-xorb, is-sigaretti u iva il-vizzju tal-ikel żejjed, għax by the way ħana mill-parentesi żgħira. Wieħed mill-akbar killers jekk mhux l-akbar fid-dinja huma s-sigaretti. Wara jom taf xini, Luis? L-obezita. Ġifieri, il-problemi li jġibu magħhom daw it-tnej huma l-aktar affarijiet li qed joqtlu n-nies fid-dinja, mhijiex ċajta. Allura jekk kif qed tgħid inti l-persuna għamel tant effort biex qata' s-sigaretti, però qed imur f'ambjent fejn hemm ħafna nies ipejpu, iċ-ċans x'inhu li da jerġa' jaqa'? Enormi. Anke kieku qatt ma kien ipejjeb qabel, aħseb wara kieku kellu vizzju qataw kemm hu aktar faċli li jerġa' jibdieħ. L-istess persuna li xtieq tonqos. Ma nistgħux aħna nkunu madwar nies illi jxorbu ħafna, jiklu ħafna u ma jċaqalqu xejn. Għax bla ma rridu l-influenza ħadd kaxkar. U jekk daw in-nies jgħidulek ejja ħa morru hemm, jew ejja ħa nagħmlu hekk, jew ejja ħa morru law, inti ħadd inġarma l-kurrent. Allura kemm hu importanti li nagħżlu l-ħbieb u dinja diffiċli immens. Però once li aħna biddinna l-klikka ta' nies li qegħdin magħha, il-ħajja ħadd inbidel ukoll. Però xort, inti semmejt l-obeżità u s-sigaretti. Killers. Killers it-tnejn li huma. Però kemm wieħed jista' jirreplejsi għal ieħor jekk tajt is-sigaretti. Kemm se nintefa' fuq l-ikel u jekk jiena waqqaft l-ikel, kemm se nintefa' fuq is-sigaretti. Mistoqsija mill-aqwa. Mela, Louise, dawk in-nies illi jaqtaw is-sigaretti u mbagħad iżidu fl-ikel, normalment hija għal diversi raġunijiet però mainly dawn. Illi number one, is-sigaret minnu nnifsu jaqta' l-appetit. Mela inti jekk isu m'hemmx dik ix-xaħġa li ħataqta' l-appetit, hemm aktar ċans li tiekol aktar. Number one. Number two, illi għal ħafna nies dak is-sigaret ikun żvok. Mela jekk jiena ma sibx żvok ieħor, l-iktar żvok ħafif li mura li huwa l-ikel. Less fil-kabord, less fil-friġġ, għalhekk hemm darba prit kajt anke miegħek jien isma' tindifa. Dak il-kabord għax dak ma l-ewwel tentazzjoni ta' ċelebrazzjoni dwejja ferħ. Dak li kell qiegħed hemmhekk lest jistennejk u b'xejn diġà lest hija dan. Allora x'irridu nagħmlu? Irridu nsibu żvok differenti. U jien għalhekk dejjem ninfasizza fuq l-exercise, għax huwa żvok illi mhux biss inti ħadd neħħi ċertu rabja u ċertu dwejja u anke ħadd naqqas l-appetit, dit tajba, illi meta tagħmel exercise f'qas irħin però intensiv inaqqaslek l-appetit. Jekk tagħmlu għattul tal-ħin, tajt jiena ħammur nimxi xi tliet sigħat. Apparti li ħafna minn nies m'għandhomx ħin jimxu tliet sigħat. Però jekk inti ħatagħmel. Naħseb wis jien timxi għal tliet sigħat. Ma nafx tagħmel ifhimx. Mhux se jagħmel daqshekk ksara, evidiment li toqgħod xi tiġġogja kull darba fuq l-irkoppa, jekk timxi għattul tal tad-distanza biss li ber tajjeb u hekk mhux ħatagħmel ħsara, però min għandu ċans jagħmel tliet sigħat. It-tajba qedaw illi iktar ma timxi fit-tul eżempju, iktar ma tagħmel exercise li mhux intensiv però għattul tal-ħin, iktar hemm ċans li żżid l-appetit. Waqt illi jekk tagħmel exercise aktar powerful, iktar intensiv u f'qas irħin l-appetit naqsu. Mela, kemm hu tajjeb illi flok ma morna l-ikel
more na dal-exercise intensive, number two. Number three, emmina nkajpejjeb biex jikkalma. Mela jekk jiena ma sibtx ħaġa oħra nikkalma biha, again l-exercise ħajnek tikkalma, però anke meta qed id-dar, forsi diġà għamilt training filgħodu, jien għandi bżonn neġa' nikkalma naqra, kemmu tajjeb pereżempju li morru għal affarijiet bħal te. Bħalissa x-xitwa. Dak it-te, apparti li meta inti meta tixrob dejjem, il-fatt li inti tkun qed tibla, dik diġà jienek tikkalma sabu. Però apparti minn hekk għax il-ma jkun misħun ħajjinek tikkalma aktar ukoll. Aħseb wara ċertu ingredienti li fih it-te illi ħajkomplu jgħinuk tikkalma aktar. All right? Iżiet iżiet il-kamomilla naħseb. Iżiet il-kamomilla, però min jgħidli jo, issemmi li x'baħriġ naf. Le. Kważi kważi kwalunkwe te, ħlif dak il-famuż green tea, ok? X green tea huwa stimulant. Green tea huwa qawwi ħafna, tajjeb anke qabel it-training. Biex jistimulak, ġifiri musa jikalmak. Il-green tea u l-kafe. U l-kafe, għabel il-training. Ekku, u għajajn u koll. Pero kifet najdu, ġifiri, il-kwistjoni edha, min mis sigaretti għalab għal-likel, għax ma sabx replacement denju. Pero ħafna replacements illu man katfittirx taċċej fuq l-internet isma. Replacements for cigarettes. Tajjeb u idejat li jibdew joħorġu n-nies, ecc. Ġifiri dik hija skuża illi jiena bil-fors jekk tajt is-sigaretti ħanexxin. Mhux vera, hija għażla tiegħi, skontx nagħmel. Ekku, inti tajt spjegazzjoni tajba, però dan kollu jasal mill-moħħ u minn dak li rridu aħna. Dik ikollha hi, ġifieri inti jew ħadejk ħamur għal easy option li ftaħt il-friġġ u kilt, jew ħanajt isma' x'ħanar x'ħanagħmel. Jew ħammur impejjeb. Għax mhux tajt is-sigaretti, solvejt ħaġa. Unellaħt oħra, aħna rridu jekk jista' jkun illi l-aktar żewġ killers illi hawn ċorta ħatmut ta' xi darba, però kif tmut u kif tgħixu għall-qofol ġdi tajba jdu li b'xi ħaġa ma rridx immut, vera. Però kemm nippreferi illi mmut anzjan u mitbleta milli qattajt ħajti imbagħati il-mart li jġib miegħu is-sigaretti. U l-obezita, għax kif tgħix wara kollox, mhux kemm tgħix. Matthew, il-ħin għaddilna sfortunatament għal darba oħra nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna, interessanti immens u żgur illi it-telespettaturi sabuha interessanti. Aħna ser nieqfu issa għat-teleshopping, ftit teleshopping inħeġġukom biex.